Imħaffer taħt l-artu uniku madwar id-dinja. L-Ipoġew ta' Ħal Saflieni huwa wirt storiku imprezzabbli li l-awtoritajiet għarfu l-importanza tiegħu u l-ħtieġa li jkun imħares anke b'teknoloġija moderna. Dan fil-waqt li jinħolqu esperjenzi ġodda għal viżitatur. Ix-xogħol sewa €1,100,000 biex issa Reġa jinsab miftuħ għall pubbliku wara li kien ilu minn Ġunju li għadda magħluq bilan li jsiru xi xogħlijiet. Meta l-post kien inawgurat, kien spjegat kif dan is-sit storiku issa jinsab attrezzat b'sistema ġdida ta' klimatizzazzjoni kontrollata li kellha ssir mill-ġdid wara 20 sena. Minħabba l-importanza tiegħu is-sit xorta waħda se jilqa' biss 10 viżitaturi kull siegħa. Madankollu permezz tal-ftuħ ta' esperjenza awdjoviżiva, kull siegħa 10 viżitaturi oħra se jkunu jistgħu jesperjenzaw din l-attrazzjoni ġdida. B'hekk l-ammont ta' viżitaturi li l-Ipoġew jista' jilqa' kuljum se jkun irdoppjat tal-140 persuna. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici saħa kif dan il-Gvern qed jerġa' joffri lill-poplu Malti ċertu gburija bil-patrimonju ta' pajjiżna. Kollox matul din il-leġislatura aħna tajna lura lill-poplu jew qed nagħtu lura lill-poplu iktar minn 80 wirt storiku b'investiment ta' iktar minn €85 miljun. Naħseb din hija xi ħaġa li timlina bi gburija u tagħmilna gburin, tagħmilna iktar bħeġġa li aħna Maltin b'dan il-wirt storiku sabiħ tant għandna. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg fisser kif dan il-proġett seħ permezz tal-finanzjament mill-Fond tal-Iżlanda, Liechtenstein u Norveġja, mill-fondi taż-Żona Ekonomika Ewropea. Żied ukoll il-Gvern alloka parti sostanzjali mill-fondi Ewropej għal ħarsien tal-wirt storiku.